mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 10, versi minn 27 sa 30. F'dak iż-żmien Ġesu qal: In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li tahom li huwa akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom min id il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'jgħidilna il-mudell tar-raj dwar il-mod kif Alla jieħu ħsiebna? Ix-xogħol tar-raj kien wieħed mill-eqdem xogħlijiet li wieħed seta' jkollu f'Iżrael, anki qabel dak tal-bdiewa, minħabba li l-poplu magħżul kien dejjem jivvjaġġa minn post tal-ieħor, jgħix fit-tinet u jmexxi l-merħliet minn mera għall-oħra. Li wieħed jieħu ħsieb in-naġġ ma kienx xogħol faċli. Hemm bżonn li tkun taf tajjeb x'għandek tagħmel u tkun kuraġġuż. Il-merħliet kienu kbar, eluf u anki għaxriet ta' eluf ta' naġġ. Kienu jqattaw il-parti l-kbira tas-sena fil-beraħ. Biex tindukrom kien meħtieġ ħafna attenzjoni u kura. Naġġ li kienu joħorġu l-barra mill-merħla kellhom jiġu infittxija biex jinġabru lura mir-raj. Peress li l-klieb selvaġġi, l-pup u anki l-ors kienu komuni u jieklu n-naġġ, ir-rajja ħafna drabi kellhom jissiltu ma' dawn il-bejjem feroċi u perikolużi. Ir-raj kellu letteralment ipoġġi l-ħajja tiegħu fil-periklu biex jiddefendi lin-naġġ. Ir-rajja kienu jbidlu xulxin bil-lejl biex dejjem ikun hemm xi ħadd għassa jipproteġi n-naġġ minn min seta' jattakkhom. In-naġġ u r-rajja tagħhom kienu jgħixu kontinwament flimkien. Il-ħajja tagħhom kienet tant maquda b'mod intimu li n-naġġ individwali anki jekk jitħallat ma' merħliet oħra seta' jaraf il-vuċi tar-raj tiegħu u jmur ħdejh meta dan kien isejjaħlu b'ismu. Il-Testament il-qadim jitkellem spiss fuq Alla bħala r-raj tal-poplu tiegħu Israel. F'Salm 23 vers 1 insibu: Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jnoqosni. U f'Salm 80 vers 1 insibu: O raj ta' Israel għati widen, int li tmexxi bħal merħla lil Ġuseppi. F'Salm 100 vers 3 insibu: Aħna l-poplu tal-mulej u n-naġġ tal-merħla tiegħu. Il-Messija jidher ukoll bħala r-raj tal-poplu ta' Alla. F'Iżajija kapitlu 40 vers 11 insibu: Bħal raj li jitma' l-merħla tiegħu, fidrijaw jerfaħħhom. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu li hu kien ir-raj it-tajjeb li kien lest li jħalli ħajtu għan-naġġ tiegħu. Dan insibuh f'Mattew kapitlu 18, vers 12, f'Luqa kapitlu 15, vers 4 u fi Ġwanni kapitlu 10. Meta ra il-folla tan-nies fil-bżonn tal-protezzjoni u l-kura, Ġesu ħassu mqanqal biex iwieġeb għal dan il-bżonn tagħhom b'attenzjoni kollha mħabba u ħniena. Imħabbtu kienet imħabba personali għal kull persuna li kienet tirrikorri għandu bil-bżonnijiet tagħha. Pietru l-Apostlu sejjaħ lil Ġesu bħala r-raj u l-assis ta' ruħna. Fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 2
vers 25. Inti għaddoqt il-paċi u s-sigurtà ta' ħajja taħt il-ħarsien ta' Ġesu, ir-Raj tajjeb. Fil-persuna ta' Ġesu naraw il-mod kif Alla iħarisna u jieħu ħsiebna. Viġilanza, bil-paċenzja, b'imħabba u bogħża kbira. Fil-battalja tagħna kontra d-dnub u l-ħażen, Ġesu huwa dejjem lest li joffri l-għajnuna, il-qawwa u r-refuġju tiegħu. Inti dejjem tafda fil-grazzja u l-għajnuna tiegħu? Mulej, inti tħarisna u tipproteġina minn kull ħażen. Għenna nintrabtu dejjem iżjed mal-kelma tiegħek u nafdaw fil-għajnuna tiegħek f'kull ċirkustanza li ngħaddu minnha. Amen, li dejjem insib il-mistrieħ u l-ħarsien fil-preżenza tiegħek. Amen.